Is-Sindku Nazzjonalista f'ta' Sliema John Pillow ikkonferma li fir-recording esklusiv li xandar One News fil-bulettin tal-aħbarijiet ta' tnejn kienu li qal il-persuna fl-istess lokalità biex tħalli ż-żibel barra ħalli jkun jista' jorih lill-midja u konferma dan fi stqarrija wara li xandar is-servizz ta' One News. Fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook evidentament skomdu li nqabad manuvri biex it-toroq jidhru maħmuġin, Pillow iddeplora l-fatt li l-messaġġ li kixfu intbagħat lil din il-Kamra tal-Aħbarijiet. Fl-istqarrija tiegħu prova jbenġel il-każ billi qal li kull min jaf li fix-xogħol tiegħu bħala sindku qatt ma jara kulur politiku. Dan minkejja nqabad jikkonfoffa biex iż-żibel jibqa' fi-triq sal-konferenza għall-aħbarijiet organizzata mill-Partit Nazzjonalista biex il-kameras tal-kmamar tal-aħbarijiet stess ikunu jistgħu jiġbdu iżjed ħmieġ fit-toroq tal-lokal. Today there's going to be a press call organized between Sliema, St. Julian's, Sweetie, local councils. We're going to go around with the press to see these kind of garbage. Yes, I wanted to be there because I wanted to look so bad. Dan der saħansitra f'messaġġ privat li Pillow bat lill-istess residenta u li ppubblikaħ f'tentattiv li jeżonera lilu nnifsu minn din is-sitwazzjoni. Fil-fatt tar minn hekk u kixef li appena nħareġ l-iskart b'mod illegali, il-persuna batitlu li kienet se tafżal il-Ministru Clayton Bartolo bis-sitwazzjoni biex l-iskart jinġabar. Iżda r-reazzjoni tiegħu għall-messaġġ kienet biex din ma tibgħat xejn il-Ministru ħalli l-iskart jibqa' barra fit-triq. Dan sakemm issir il-konferenza tal-aħbarijiet. Il-messaġġ minn Pillow intbagħat fit-8 ta' filgħodu. Dan fil-waqt li l-konferenza mill-Partit Nazzjonalista saret għal ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar biex bekk l-iskart tagħmel ġurnata sħiħa fit-triq apposta. Fl-istqarrija tiegħu Pillow naqas milli jsemmi wkoll kif fir-recording li xandar b'mod esklusiv dan l-istazzjon afżal il-persuna biex ma tgħid lil ħadd b'din il-manuvra. Fil-fatt għalilha iżomm għaliha. The press call is done and the tour around the places where there are garbage like this and will be cleared. Okay, keep this for yourself for the moment, please.